Ma baqax aktar provi jitresqu min-naħa tal-prosekuzzjoni dwar il-każ ta' Bojan Ċmelik, is-Serb ta' 35 sena li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Hugo Katkuti. Huwa qed jiġi akkużat li attakka lill-intraprenditur f'San Ġiljan fis-6 ta' Lulju billi taħ taqtejn ta' sikkina okkaġunalu ġurħi gravi li waslu għal mewt tal-imprenditur Malti. Quddiem il-Maġistrat Marzien Farrugia l-Avukat Joe Giglio li qed jidher parti ċivili għan-nom tal-familjari tal-vittma għalli huwa kien qed jiġi infurmat min-naħa tal-prosekuzzjoni li tabib Christian Kaminzuli li kellu jkun l-aħħar xut mill-kamp mediku f'dan il-każ ma kienx preżenti biex jiset minħabba li madux Malta għax jinsab l-Ingilterra biex ikompli l-istudji tiegħu fil-kamp mediku. L-Avukat Joe Giglio talab il-qorti biex tinforma l-Avukat Ġenerali sabiex ma jibqax jinsisti fuq ix-xhieda tat-tabib Kaminzuli, anke peress li dan kien l-assistent tat-tabib Alex Attart li diġà tax xhieda estensiva rigward il-każ. Is-smieħ tal-każ se jkompli x-xahar id-dieħel. Id-destin ta' żewġ infermiera u nursing aide akkużati bil-qtil involontarju tal-anzjan John Darmanin mistenni jkun magħruf Marzu li ġej meta l-qorti se tagħti s-sentenza tagħha. Dan ifisser li dan il-każ sensittiv se jinqata' 7 snin wara l-inċident fejn l-anzjan ta' 64 sena tilef ħajtu meta faga f'biċċa tiġiġa waqt li kien pazjent fl-isptar Kerin Grek. L-infermiera akkużati huma Marija Bondin ta' 61 sena minn Raħal Ġdid u David Sant ta' 34 sena mill-Gargur, waqt li n-nursing aide hija Carol Bonnici ta' 59 sena mis-Siġġiewi. Il-pazjent li kien ibati bid-dimensja miet meta faga f'biċċa tiġiġa fis-7 ta' Marzu tal-2012 wara li hu kien spiċċa nieqes mis-sala tiegħu. Il-qorti tal-Maġistrati konkludiet il-każ tal-Kunsill Laburista tal-Belt Valletta Rejat Zoppardi meta skuża ruħu wara l-attakki li jagħmel fil-konfront tas-Segretarju Eżekuttiv tal-istess Kunsill Gabriella Ġus fuq Facebook. Il-Kunsillier Belti ta' 40 sena ilu jattakka lil Gabriella Ġus għal dawn l-aħħar 7 snin fejn saħansitra kien id-Dipartiment tal-Kunsill Lokali li qalilha biex tieħu parir legali eventwalment tfittex lil Zoppardi. Min barra Rejat Zoppardi li għandu 40 sena, 4 persuni oħra residenti Beltin li kummentaw ukoll b'mod dispreċjattiv fil-konfront ta' Gabriella Ġus fuq il-paġina ta' Zoppardi skużaw ruhom ukoll. Zoppardi ntrabat fuq twissija mogħtija mill-Maġistrat Joe Mifsud li wara li neħħi kollox minn fuq Facebook inkluż kummenti u ritratti ma jitfax aktar ritratti fuq Segretarju Eżekuttiv millum il-qudiem.